Is-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu għal sena oħra kien ippakjat bin-nies waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-festa devota tal-Madonna tal-Karmnu. Fil-fatt it-temperaturi għolin ma qatawx qalb il-mijiet ta' nies li attendew biħġarhom għal funzjoni solenni fil-ġurnata propja ta' din il-festa. Il-qudis bdiet tal-ħabta tad-9:30 ta' filgħodu u preżenti kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, kif ukoll il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Fil-paniġirku il-Kabuċċin Ivan Xikluna qal illi minkejja li din hija festa Marjana, il-protagonista huwa xorta Ġesu. U spjega li dawk preżenti li jekk imorru għand Marija din turi dejjem lil Ġesu għaxi kienet l-ewwel u l-iktar disċiplu perfett. Għalhekk din il-festa tal-Madonna tal-Karmnu għandha tkun okkażjoni biex nesperjenzaw verament lil Ġesu f'ħajjitna. Fuq kollox Patri Ivan Xikluna talab biex il-Madonna tinterċedi għalina kollha biex nersqu iktar lejn Alla. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ħamis filgħodu fil-Belt Valletta tmexxiet mill-Pirjol Provinċjal tal-Patrijiet Karmelitani f'Malta Patri Charles Malija. Waqt l-offerti bħalma jsir kull sena kien hemm l-offerta taż-żejt li jintuża biex tinxtell ix-xema quddiem ix-xbija tal-Madonna tal-Karmnu. Din il-Knisja bniet fl-1570 u għal 13-il sena servit bħala waħda mill-knejjes parrokjali fil-Belt Valletta u l-kwadru tal-Madonna ġie nkurunat fl-1881 u l-Knisja ġiet dikjarata Bażilika Minuri fl-1895. Preżenti għal ċelebrazzjoni tal-festa kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, membri parlamentari u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Intant il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wara ċelebrazzjoni iltaqa' ma' dawk miġbura fit-toroq u żaranka laqda Madonna tal-Karmnu biex jitkellem magħhom dwar id-devozzjoni ta' din il-festa u seta' jara mill-qrib it-tiżjin u l-impenn tal-volontieri. Hawn Alex Borg tenna l-appoġġ tiegħu lejn id-dilettanti tal-armar li jaħdmu sena sħiħa biex isebħu il-festi tagħna.